L-Assoċjazzjoni tal-Aġenti tal-Vjaġġar u tat-Turiżmu u l-Assoċjazzjoni Awċija tat-Turiżmu kienu sodisfatti bl-aħħar miżuri li ħabbar il-Gvern il-ġimgħa biex ikomplu jgħinu lis-settur tal-ospitalità. Il-President tal-Fatta Ian Donna spjega li permezz ta' dan l-iskemi, is-settur tal-konferenza se jgawdi minn skema ta' 4 miljun euro fejn se jingħataw flus lil kull delegat li jattendi konferenza li tkun organizzata f'Malta jew f'Għawdex. Donna spjega li din l-iskema se tagħti spinta sinifikanti. Aktar li laqtitna bħala Fatta sissa hija din tal-majs illa għaliex il-benefiċċju tal-miżuri li tħabbru ħajgwadanjaw minnhom, ħajbenefikaw minnhom mhux aġenti biss li jġibu dat tip ta' turiżmu u mhux illukanti biss fejn joqogħdu daw it-turisti, imma hemm ħafna suppliers oħra li mhux normalment jiggwadanjaw direttament mit-turiżmu, bħal pereżempju kumpaniji li jipproduċu l-audiovisual. Donna spjega li dawn it-turisti li jattendu l-konferenzi huma kruċjali e kif dan it-tip ta' turiżmu jikkontribwixxi għal tnaqqis tal-impatt staġjonali. Għalkemm għalissa ma jistgħux isiru konferenzi f'pajjiżna, Donna spjega li skemi bħal dawn jagħtu ċans lill-operaturi biex jippjanaw fit-tul. Ħossu li dawn l-inizjattivi ħajtuna impetus ġdid biex u encouragement kbir biex inkomplu t-triq tagħna biex nerġgħu nistartjaw it-turiżmu. Ovvjament l-importanti li wieħed jifhem li daw il-miżuri mhux ħajġeneraw ir-riżultat illum jew għada jew pitada. Fis-settur tal-majs l-industrija għandek stennija ta' 9 xhur sena. Intant fl-istqarrija l-Assoċjazzjoni Awċija tat-Turiżmu il-GTA laqgħet b'sodisfazzjoni ż-żewġ skemi ta' inċentivi imħabbra kif stqarret li dawn l-inċentivi se jagħmlu s-settur turistiku Awċi kompetittiv.